F'l-ewwel seduta tal-Parlament tas-sena 2010 il-Prim-Ministru Xejn ma qata' figura tajba, l-ewwel qammu li qed jikkritika tal-gvern ma għamel xejn fuq il-problema ta' trap iswed, imbagħad inqabad li ma jafx kienet isir fuq wieħed mill-akbar u l-iktar proġett importanti fl-aħħar snin. Il-proġett huwa tal-interconnector tal-elettriku bejn Malta u l-grid Ewropea. Proġett ta' madwar 200 miljun euro. Waqt sqarrija parlamentari, il-Prim Ministru nqabad li ma kienx jaf li l-proċess tat-tender kien sospiż mill-Enel Malta. Dwar l-interconnector, mument minnhom il-Kap tal-Oppożizzjoni indika li kien hemm xi diffikultajiet, nikkonferma x'tadattant ikkomunikajt mal-Ministru li m'hemmx diffikultajiet li ġara kien li ħarġet it-tender applikaw seba' kumpaniji, però għal xi raġuni jew oħra kull waħda mill-kumpaniji ħallew barra xi dokument li kienu obbligati illi jippreżentaw. Gonzi kien qed iwieġeb mistoqsijiet tal-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat dwar is-suġġett meta nqabad li ma kienx jaf li l-proċess tat-tender kien sospiż mill-Enel Malta. Kien evidenti li f'dak il-ħin il-Prim Ministru inqabad fuq siq waħda u beda jdur fuq is-Segretarju Parlamentari Mario De Marco fuq il-Ministru George Pulicino biex jippruvaw jaqbdu lill-Ministru Ostingat li f'dak il-ħin ma kienx il-Parlament. Il-proġett tal-interconnector huwa kejbil li jrid isir bejn Malta u Sqallija biex jaqgħod lill-pajjiż mal-grid Ewropea tal-enerġija, dan bilan li pajjiżna jkun jista' jġib enerġija mill-grid Ewropea u jkollu sorsi oħor minn fejn jġib l-elettriku. Is-sospensjoni tal-kuntratt kien irrapportat minn diversi mezzi tax-xandir fosthom dal-istazzjon u anke ġurnali ewlenin f'pajjiżna. Madankollu jidher li l-Prim Ministru la kien qed jisegwi x'kienet jiġri fil-Ministeri tiegħu jew x'kienet jingħad fil-ġurnali dwar dan il-kuntratt importanti.